Cari amici, buonasera. Eżis ħbieb, Questa sera il-lejla tajba. ho la possibilità di entrare Il-lejla nelle vostre inħossni case nista' in nidħol un fid-djar modo diverso tagħkom del solito. b'mod differenti mis-soltu. Se lo permettete, Jekk vorrei tippermettuli, conversare con voi nixtieq per nitkellem qualche magħkom għal istante ftit tal-ħin in questo periodo f'dan di iż-żmien difficoltà qiebes u e ta' tbatija. sofferenze. Qed nistħajjilkom Immagino fil-familji le vostre tagħkom. famiglie Intom u tgħixu ħajja xejn tas-soltu biex tevitaw li tittieħdu mill-virus. alla vivacità dei bambini e dei Tiġini ragazzi f'moħħi il-vivaċità tat-tfal u taż-żgħażagħ li ma jistgħux joħorġu, imorru l-iskola, jgħixu l-ħajja tas-soltu. tutte le famiglie Għandi f'qalbi l-familji kollha, speċjalment dawk li għandhom xi għażiż tagħhom marid, jew li b'xorti ħażina tilfu lil xi ħadd minħabba l-coronavirus, jew kaġun ta' xi ħaġa oħra. F'dawn il-jiem spiss naħseb fil-persuni waħedhom li għalihom u bil-wisq iżjed diffiċli jaffrontaw dawn il-momenti. Fuq kollox, naħseb fl-anzjani li huma tant eżis għalija. Ma nistax ninsa lil min hu marid bil-coronavirus, il-persuni li qegħdin rikoverati fl-isptarijiet. Inġib quddiem għajnejja il-ġenerożità ta' min qed iseffaq wiċċu biex jikkura lil min hu milqut minn din il-pandemija, jew biex jiggarantixxi s-servizzi essenzjali għas-soċjetà. Kemm eroj ta' kuljum, ta' kull sija. Niftakar ukoll f'dawk li huma mafusin ekonomikament, jew huma mħassba għax-xogħol u għall-futur tagħhom. Il-ħsieb tiegħi imur ukoll għal ħabsin li mad-tbatija tagħhom issa żdiet il-biża' minħabba l-epidemija għalihom u għall-eżis tagħhom. Naħseb f'dawk bla saqaf fuq rashom li m'għandhomx dar li tipproteġihom. Dan huwa żmien iebes għal kulħadd. Għal ħafna iebes immens. Il-Papa dan jafu u b'dawn il-kelmiet irrid juri lil kulħadd kemm iħossu qribu u l-għożża tiegħu għalih. Ejjew infittxu kemm nistgħu nużaw bl-aħjar mod dan iż-żmien. Inkunu ġenerużi. Ngħinu lil min hu fil-bżonn fil-postijiet qrib tagħna. Infittxu forsi bit-telefon jew bil-mezzi soċjali lil persuni li jinsabu l-aktar waħedhom. Nitolbu lil mulej għal dawk li huma mġarbin fl-Italja u fid-dinja. Imqar jekk ninsabu maqtuwejn minn xulxin, il-ħsieb u l-ispirtu jistgħu jimirħu l-bogħod bil-kreattività tal-imħabba. Dan hu li neħtieġu llum, il-kreattività tal-imħabba. Celebriamo in modo davvero insolito la Settimana Santa. Qed niċċelebraw b'mod xejn normali il-ġimgħa mqazza li turi u tiġbor fija il-messaġġ tal-Vanġelu, dak tal-imħabba bla tarf ta' Alla. U fil-ħemda tal-bliet tagħna jidwi il-Vanġelu tal-Għid. Jgħid l-Apostlu u miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Fi Kristu rxoxt, il-ħajja rebħet fuq il-mewt. Din il-fidi tal-Għid iżżomm ħajja it-tama tagħna. U jien nixtieq naqsama magħkom illejla. Hija t-tama fi żmien aħjar, li fih aħna qatt inkunu aħjar, sa fl-aħħar meħlusa mid-deni u minn din il-pandemija. Hija tama. U t-tama ma tqarraqx bina, mhijiex illużjoni, hija tama. Flimkien, fl-imħabba u fis-sabar, nistgħu f'dawn il-jiem inħejju għal żmien aħjar. Nirringrazzjakom li ħallejtuni nidħol fid-djar tagħkom. Għamlu ġest ħlewwa u tjieba ma' min qed ibati, ma' tfal, ma' l-anzjani. Ejdulhom li il-Papa u qrib tagħhom u qed jitlob biex il-mulej ma jdumx ma jeħlisna l-koll mid-deni. U intom itolbu miegħi l-ikla tajba niltaqgħu m'għandhomux. Signore ci liberi tutti presto dal male e voi pregate per me. Buona cena.